L-avvent isejħilna biex nippreparaw kamra għal mulej sabiex hu jkun vera milquh fil-qalb tagħna. Jalla minn ċkejkna tarbija lil Ġesu inħalluh jikber ġewwa fina ħalli jkun jista' jgħinna ngħixu fil-paċi u l-kuntentizza. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kun għajnejkom miftuħa, isru għax ma tafux meta se jasal il-waqt. Jiġri bħal meta l-bniedem ikun sifer u telaq mid-dar, iħalli kollox f'idej l-qaddejja tiegħu. Kull wieħed fuq xogħlu u lil tal-bib jordnalu biex jibqa' jisar. Melestru, għax ma tafux meta jiġi żid id-dar, jekk hux f'raxija jew f'nofs il-lejl, jew xin jidin is-serdu, jew nkella mas-seb, li ma jmurx jiġi għal rieda jsirkom reqdin, u dak li qed ngħid lilkom qed ngħid il kulħadd. Isru! Is-sena tajba. Imma liema sena? Meta tibda s-sena l-ġdida? Mhux f'Jannar? Stenna. Qabel twieġeb aħseb sew. Hemm diversi snin. Is-sena soċjali tibda f'Ottubru meta s-sajf u l-vaganzi jkunu għaddew. Is-sena akademika tibda wkoll f'Ottubru għax jibdew l-iskejjel, l-università, eċetera. Is-sena tal-budget tibda f'Novembru. Kollox skont li ma aspett tal-ħajja tkun tħares lejh. Għax wara kollox, il-kalendarju huwa biss mod kif inkejlu nikkalkulaw il-ħajja. Hemm nuċċa ieħor li bih inħarsu lejn iż-żmien u lejn il-ħajja tal-bniedem, il-Knisja tibda s-sena tagħha bl-ewwel ħadd tal-Avvent, insejħula s-sena liturġika, għax nibdew iċ-ċirku ta' kif niċċelebraw il-ħajja bl-għajnejn tal-fidi. Il-mistoqsija ċentrali bħala bniedem hija kif se nħarsu lejn il-ħajja, xi jfisser dan iż-żmien li ngħixu f'din id-dinja, x'sens fiha l-ħajja tal-bniedem. Is-sena liturġika tajna nħarsu lejn il-ħajja lejn dan iż-żmien li qed ngħixu fih bħala żmien tal-Alla u mhux biss tal-bniedem. Alla daħal fl-istorja tal-bniedem għax Alla biss jagħti l-veru sens lil dak kollu li ngħixu aħna l-bniedem. Il-bniedem ikun jgħix tassew meta jgħix fi żmien ta' Kristu, jiġifieri jgħix bl-Ispiritu u Kristu u skont il-valuri li huwa ġie biex jorina. Iż-żmien ta' Kristu huwa żmien ta' Alla u żmien tal-Alla huwa żmien tal-imħabba. L-Avvent huwa żmien ta' stennija. Għalhekk nistgħu nifhmu għaliex il-Knisja qed tagħtina din is-silta mill-Evanġelju skont San Mark li tagħmel parti mid-diskors ta' Ġesu fuq l-aħħar jiem. Aħna fil-kredu nistqarru li nemmnu li Ġesu għandu jerġa' jiġi bħal sik li siefer, imma għandu jerġa' lura kif turina l-parabola tal-lum, kif se nisibna nistennew.